Inselmilkom ħbieb u nilqakom għal programm ieħor miktub programm fej fih illum se nibdew sensiela ta' tagħlim ġdid. U llum se nkunu qed nibdew studju tal-ktieb tar-Revelazzjoni jew inkella ta' l-Apokalissi. Jiddependi x'verżjoni ta' Bibja għandek bil-Malti, imma huwa l-istess ktieb. Hija sensiela pjuttost naqra twila għaliex il-ktieb fih 22 kapitlu u aħna se mmorru nistudjaw daw it-22 kapitlu vers. M'aħniex ħanaqbżu l-ebda vers minn daw il-kapitli kollha. U għalhekk qed taraw li se tkun sensiela pjuttost naqra twila, sensiela ta' studju profond, ħanidħlu ħafna fl-istudju ta' dan il-ktieb, imma żgur illi huwa studju interessanti. Huwa interessanti għal raġuni illi ħafna isibuha qiebsa biex jifhmu dan il-ktieb meta jibdew jaraw monstri b'sabatirjus u ħafna mirjusu bil-qran fuqhom dawn l-affarijiet u ħafna ma jibdew jifhmu xejn meta jisimgħu ċertu studju. Problema oħra hija illi għandek verżjonijiet differenti ta' skont il-Knisja li inti tattendi. Jekk inti tattendi pereżempju l-Knisja Rumana Kattolika għandha verżjoni mod ta' dana il-ktieb. Jekk inti tattendi xi Knisja oħra Kristjana dawk li minnhom hemm madwar xi 40,000 waħda differenti ġewwa l-Amerika biss, insibu 40,000 verżjoni differenti. U il-problema daw, forsi tistaqsini għaliex taħseb li tiegħek hija differenti. Naħseb li dak li ħanallem jiena huwa il-verità għas-sempli raġuni illi meta niġu biex nistudjaw il-ktieb tar-Rivelazzjoni irridu ninsew dak kollu li tallimna, ma ninsewx ħbieb tiegħi x'jgħid Ġeremija. Ġeremija jgħid illi gideb biss iwritna. It-tagħlim li ġejna mal-min huwa biss gideb, mhuwa xejn verità. Ħafna minnu huwa tagħlim tal-bniedem illi bih ġejna imqarqa. Mela allura rridu ninsew dak li tallimna. Kemm fil-Knisja Rumana Kattolika, kemm fil-Knisja Kristjana, Evanġelika, Pentekostali sejħilha li trid. U rridu nibdew inħarsu b'dan il-mod, rridu nħarsu lejn dan il-ktieb b'mentalità Ebrajka. Mentalità Ludija. Ma ninsewx meta kiteb dan il-ktieb Ġwanni kien Ludi, għalkemm kitbu bil-Grieg. Imma dak li kien qed jara qudiemu seta' jifhmu permezz ta' dak li Ġwanni ara meta kien jistudja l-kelma tal-Alla. Issa ma ninsewx illi Ġwanni imkien ma kellu t-Testament il-ġdid, Ġwanni kien jaf biss dak li aħna nsibu bħala it-Testament l-Antik u dak li Jaxua, jiġifieri minn ma jafx Jaxua huwa Ġesu, dak li Jaxua kien qed jorih fil-viżjonijiet Ġwanni seta' jattribwihom għal dak illi hu kien studja mill-Tora, mill-kelma tal-Alla l-ewwel 5 kotba ta' Mose, mill-profeti u mill-kotba l-oħra. U permezz ta' dak li kien jaqra u permezz ta' dak li kien jaf Ġwanni seta' jifhem dina il-viżjoni li Jaxua kien qed jara, kien qed jurih, seta' jifhem xi tfisser. Fil-fatt hemm xi ħaġa li ma nafuhiex anke bħala Kristjani, Alla stess jgħidilna li jiena mill-bidu norikom it-tmiem. U jekk inti tkun taf xi jgħid il-ktieb tar-Revelazzjoni, sempliċement kull m'għandek tmur fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 2 jew 3 fejn Alla ipoġġi l-pjan tas-salvazzjoni. U hemmhekk tista' tara l-ktieb tar-Revelazzjoni fi ftit kliem. Imma kif qed ngħid irridu nistudjaw. Imma ara x'jgħidilna Alla permezz tal-profeta Iżajija. Iżajija ħamorru fil-ktieb ta' Iżajija kapitlu 46 versi minn 9 sa 10, żewġ tifrus. Iżajija 46 versi 9 u 10 li jaqraw hekk ara. Ftakru fl-ibad żminijiet, ġifri ftakru fl-antik, fil-bidu. Ftakru fl-ibad żminijiet, għax jien hu Alla. U ħadd ħliefi m'hemm, jiena Alla u m'hemm ħadd bħali. Sa mill-bidu narra fit-tmiem u sa minn qabel dak li ma seħħx. U ngħid, il-ħsieb tiegħi għad iseħħ u nagħmel kull ma rrid.
Mela x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw li dak li qed jgħidilna Alla permezz tal-profeta Iżajija ma nistgħux nifhmu x'hemm miktub fit-Testament il-ġdid, fit-Testament dan il-każ fil-ktieb tar-Rivelazzjoni, jekk ma nafux xi jgħid it-Testament l-Antik. Għaliex jekk forsi ma tafux xi ħaġa li ma tantx nistgħu nirreferu għaliha minħabba l-ħin, kull vers li nsibu fil-ktieb tar-Rivelazzjoni nistgħu nagħmlu referenza għalih fit-Testament l-Antik. Għalhekk qedtilkom meta Ġwanni kien qed jara din il-viżjoni kien qed jassoċja ma' dak li kien diġà studja u. Anke naraw fil-ktieb tad-Deuteronomju, ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 29 vers 28 jgħidilna kara. Il-ħwejjeġ mistura huma tal-mulej. Alla tagħna. Iżda l-ħwejjeġ mikxufa huma għalina u għall-uliedna għal dejjem. Jiġifieri qed ngħidu isma' ir-revelazzjoni tal-Alla għal-poplu tiegħu qatt ma wafqet għadha hemm sal-lum jekk inti tifhem Alla les li jtik ir-revelazzjoni, imma tagħmel xi ħaġa biex Alla jkun jista' jtik dik ir-revelazzjoni. Ejja ħankomplu naqraw il-vers. Il-ħwejjeġ mistura huma tal-mulej Alla tagħna, iżda l-ħwejjeġ mikxufa huma għalina u għall-uliedna għal dejjem biex nagħmlu kull ma tgħidilna din il-liġi. Mela hawnhekk ma se qed jgħid isma' Alla jista' jurik sigriti, Alla jista' jtik rivelazzjonijiet, imma jekk inti timxi ma' dak kollu li l-liġi tal-Alla tajt. Għaldaqstant għalhekk qed ngħid li ħafna huma mqarqin għaliex inti għandek, speċjalment fil-Knisja Evanġelika Kristjana, dik għandha knisja moderna li ġejja mill-Amerika, illi tajt il-isma, il-liġi l-lum aħna m'għadniex taħta, mela jekk inti m'għandekx taħta dana il-vers ma joċċalik u għaldaqstant Alla allura ma jistax jurik is-sigriti. Dana jfisser li jekk twarrab il-liġi, jekk twarrab it-Torah ta' Alla, inti qed twarrab l-iskop li għalih ġejt maħluq. Aħna għalhekk ġejna maħluqa biex insegwu l-liġi ta' Alla biex permezz ta' li nsegwu l-liġi ta' Alla nkunu qegħdin infaħruh, nkunu qegħdin inberkuh, nkunu qegħdin inqimuh bħala Alla li stess għalilna m'hemmx bħali. Naraw l-iskop tal-Alla huwa dan huwa l-iskop li Alla ħalaqna għalih biex aħna nagħmlu dak li tgħidilna l-liġi. Ma jistax ikun li Alla ħalaqna u talaqna r-rasna u għalilna rajt tistgħu tagħmlu li tridu sta xi darba meta tagħlqu għajnejkom u tmutu intellakom il-ġenna. Hekk. Le, Alla qed jgħidilna nisma' jiena ħalaqtkom tridu timxu wara il-liġi tiegħi biex imbagħad meta intom talqu għajnejkom u tmutu tkun tistgħu tgħaddu għal ħajja ta' dejjem fuq din l-art taħt sema ġdida u fuq art ġdida. Huwa biss jekk tħobb il-liġi u tixtieq li timxi magħha li Alla jista' jirrelevalek is-sigriti tiegħu. U huwa biss b'dan il-mod li nistgħu nifhmu dan it-tip tal-Apokalissi. Fil-fatt, anki l-ewwel kapitlu ser nitkellmu fuq xi ħaġa importanti li għandu jkollna jekk verament irridu nifhmu dan il-ktieb x'qed jgħid. Biex nagħmilha ċara waħda mill-problemi kif qedtilkom illi rridu nneħħu dak li diġà tallimna għaliex għax ħafna moħħhom diġà huwa ikkondizzjonat b'dak li talmu u mhumiex lesti tant huma supervi ċertu nies spiritwalment illi mhumiex lesti jgħidu ara ħaninsa dak li tallimt. Ħanara verżjoni oħra. Ħalli mbagħad nara jiena nkunx kapaċi narbel permezz ta' rivelazzjoni minn Alla x'inhu veru u x'mhuwiex. Imma ħafna mhumiex lesti li jagħmlu għadi. Le, għalilna t-teacher tagħna, għalilna l-għalliem, il-pastor tagħna, l-assist tagħna u hekk nemmnu. U dan huwa l-iżbal li jagħmlu ħafna li suppost huma parti mill-poplu ta' Alla. Ħanamela ċara, jiena mhux ser nagħti xi isem ta' min jista' ikun l-Antikrist u laqqas ser ngħid li ċ-ċippa hija l-marka tal-bima għaliex daw l-affarijiet kemm l-isem tal-Antikrist u kemm li ċ-ċippa jew anke jqiżlu f'da żminijiet dina il-vaċċin tal-COVID-19 huma l-marka tal-bima daw imkien
ma nsibuhom fil-kelma tal-Alla. U la ma nsibuhom fil-kelma tal-Alla, allura ma nistgħux aħna nitilgħu fuq pulptu u ngħidu li dawn l-affarijiet huma l-marka tal-bima. Ma ħanaraw x'in il-marka tal-bima wkoll taf dal-istudju, diġà għandna studju morru simgħuh li jismu l-vaċċin u l-vaċċin tal-COVID-19 u l-marka tal-bima u tkunu tafu eżattament il-barka tal-bima x'inhi. Imma bħalma għedtilkom jina l-assenati isem u għasħanajt l-ċippa hija mill-marka tal-bima sempliċement għax daw ma jeżistux fil-Bibja. Jekk intom bħal issegwu dak li jkun qed jiġri fix-xena internazzjonali, nafu li l-President wara li joħorġ fl-Amerika kollha jiġu imlaqma li huma l-Antikrist. Ħafna nies jibdejdu da l-Antikrist tara x'għamel din-liġi, da l-Antikrist x'għamel din-liġi. U s'issa għadna ma rafux minnu dan l-Antikrist. X'in il-problema hawnhekk? Qed nispjegaw il-ktib tar-Rivelazzjoni. Mhux se nispjegawh mill-lenti tal-Knisja Romana Kattolika, mhux se nispjegawh mill-lenti tal-Knisja Evanġelika. Nerġa' ngħid Ġwanni kien ludi u l-perspettiva tiegħu kienet ludija. Dak li Alla kien qed jurih permezz ta' Jexua huwa bil-mentalità ludija illi rridu nifhmu. U mhux dan il-ktib kollu, l-Bibja kollha. Imma ejja ħalli nifqu bl-introduzzjoni u nibdew bl-istudju għax dan il-kapitlu diġà għandna 20 vers fih nistudjaw jaf ikun programm kemm xejn twil imma staportu ħbib tiegħi u isimgħu sal-aħħar. Ħalli ma titilfu xejn u tkun tistgħu tagħmlu 1+1. Ejja nibdew u naraw x'jgħid l-ewwel vers. Ma ninsawx dejjem ikolkom il-Bibja f'idejkom biex issegwu dak li għandna qed ngħidu. U l-ewwel vers tal-Ktieb ta' Rivelazzjoni kapitlu 1 jgħid hekk ara. Ir-revelazzjoni ta' Jexua, il-Messija, li tajilu Alla biex jarraf lil-qabbejja tiegħu b'dak li għandu jiġri ma jdumx. Alla bagħat lill-anġlu tiegħu u jfissira lil-qabbej tiegħu Ġwanni, li kien xhud tal-kelma tal-Alla u ta' xhieda mogħtija min Jexua il-Messija ta' kull mara bajnejh. Mela x'qed jgħidilna dan l-ewwel vers. L-ewwel vers hawnhekk qed jgħidilna li Alla qed jagħti din ir-rivelazzjoni lil Jexua, jiġifieri lil Ġesu, meta ngħidu Jexua il-Messija nkunu qed nirreferu għal Ġesu il-Kristu tajjeb. Alla qed jagħti din rivelazzjoni lil Jexua biex itiha lill-anġlu biex ikun jista' jfissirha lil Ġwanni. U din ir-rivelazzjoni jekk intom terġgħu taraw dak il-vers tindunaw li mhijiex għal kulħadd. U għalhekk qed ngħidilkom toqgħodu attenti min issegwu min tisimgħu għax dina l-ktib tar-rivelazzjoni mhuwiex għal kulħadd, huwa għal qabbejja tiegħu. U billi nolli idea ngħid jien Kristjan ma jfissirx li inti qabbej ta' Jexua. Ir-rivelazzjoni tiegħu Alla jtija lil qabbejja tiegħu. U hawnhekk fejn noqogħdu attenti kif nistudjaw il-kelma tal-Alla. B'dak li ser naraw jiġri anke dalwaqt fix-xena internazzjonali, ħafna ser ikunu ħafna dawk li ser jitħawdu, ser ikunu konfużi dwar minu il-vera Messija, minu Jexua. F'dal-istudju kollha ħansemmuhom dal-affarijiet, s'issa fuq l-ewwel vers ma nistax nidħol f'kapitli oħrajn li huma 16-17 għax għadna l-bot. Imma il-rivelazzjoni din qed tgħidilna Alla dan il-ktib ta' jgħinna Alla biex aħna nkunu kapaċi narfu minnu l-Antikrist, għax l-Antikrist se jlaba tal-Messija u ħajkunu ħafna li ħajsegwuh, anke Kristjani ser jaqgħu fin-nasba tiegħu. U ħajkunu konfużi minnu l-Messija, dax qed jagħmel il-mirakli, dax qed jagħmel affarijiet dara ġab il-paċi fid-dinja u ħajfollowjawh għax ser jaħsbu li hu il-veru Messija. Fil-fatt din nsibuha wkoll fil-Vanġelu ta' Mark, kapitlu 13 vers 22 fejn jgħid għad jitfaċċaw ħafna messijiet folots u profeti folots. U jibdew jagħmlu sinjali u weġibujiet biex jaqarqu jekk jista' jkun imqarb bil-maħturin. U qed narawha. L-Antikrist ħajkun l-ikbar wieħed fosthom daw. U iju ħajkun kapaċi jqarrab ħafna maħturin. Ħafna se jkun diġà naf li hemm ħafna li qed isegwuh. Meta inti tajt li llum għad nixtaħt il-liġi tal-Alla inti qed issegwi it-talim tal-Antikrist. M'intix qed issegwi t-talim tal-Alla. Imma mhux dak l-istudju ejja ħankomplu ejja. Speċi għaliex qed ngħidu dan kollu. Ħafna
għandhom mentalità każwali ta' min hu Jexua. Meta tistaqsi lill-Kristjani min hu Jexua, Jexua huwa l-ħabib tagħna, Jexua huwa dak li jfejjaqna, Jexua huwa s-Salvatur tagħna. U dan huma kollha minnhom verament. Dak li qed ngħidu huma dawn l-affarijiet, imma dak li fuqu irridu naħsbu u nimxu huwa li Jexua huwa s-sit u s-Salvatur tagħna. Meta qed ngħidu s-sit tagħna ifisser irridu nobduh, irridu nimxu warajh. Iva huwa ħabib tiegħek, imma trid timxi warajh. U verament Jexua huwa dak li jfejqek, imma trid timxi warajh. Għax hu s-sit tiegħek. U dan huwa l-kunċett f'dan il-ktieb. F'dan il-ktieb ta' Rivelazzjoni ħanaraw x'ser jiġri. X'kastigi ser jaqgħu fuq id-dinja għal dawk li Jexua mhuwiex is-sit tagħhom u x'inhu r-rigal li qed jistenna biex jingħata lil dawk illi Jexua huwa s-sit tagħhom. Dan il-ktieb huwa kollu fuq dan il-ħsieb, fuq dan it-twemmin. U huwa biss jekk nagħmlu lil Jexua s-sit tagħna li nistgħu nibru u nimmaturaw f'dak li Alla iridna li nkunu. U huwa permezz ta' din il-maturità ħbib tiegħi li nistgħu nifhmu Alla x'qiegħed jgħid fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. Sakemm aħna ħanaqpaw websu rasna nsabtu saqajna u ngħidu isma' l-liġi tal-Alla ma tix tottalina llum m'għadniex taħt il-liġi, inti qatt ma jista' jkollok rivelazzjoni sħiħa, rivelazzjoni kompleta mingħand Alla ta' x'qed jgħid f'dan il-ktieb. Jekk Jexua mhuwiex is-sit tiegħek, mhux il-ħabib qed ngħid, mhux li temmen li jfejqek, jekk mhux is-sit tiegħek, dan il-ktieb ma tistax tifhmu. U dan huwa fatt għaliex naraw diversi verżjoni differenti ta' din ir-rivelazzjoni. Ejja nerġgħu naqraw issa vers 2. Mela, vers 2 ta' dan il-ktieb jgħidilna hekk li kien xhud tal-kelma tal-Alla u ta' xhieda mogħtija minn Jexua il-Messija u ta' kull mara bajnejh. Mela qed naraw f'dan il-vers kif Alla qed jagħtina r-revelazzjoni sabiex permezz tagħha narfu aktar minnu Jexua. Dak li qed jgħid Ġwanni f'dan il-vers permezz tal-maturità, permezz nersqu aktar lejn Alla, nifhmu dan il-ktieb u meta nifhmu dan il-ktieb iktar nistgħu nifhmu x'jiġifieri Jexua huwa s-sit tagħna. Minu Jexua u x-xogħol li jagħmel, ġifieri dak li jagħmel għalina, x'inhu dak li jagħmel għalina. Għax ħafna jgħidu jemnu li Jexua miet, jemnu li Jexua miet għalina, ħapostna għam il-mot, imma kemm verament jifqu n-nies u jaħsbu fuq dal-affarijiet. U huwa meta nersqu lejn Alla u jtina rivelazzjoni li nistgħu nifhmu eżattament minnu Jexua u x'inhu x-xogħol li jagħmel għalina fuq l-ewda. Rivelazzjoni kapitlu 1 ħanaddu l-vers 3. Ħini dak li jaqra u dak li jismaw il-kliem ta' din il-profezija u jħarsu dak li hemm miktub għax iż-żmien qorob. Qed naraw f'dan il-vers enfasi fuq iż-żmien li iż-żmien qorob u li l-Messija ġej dal-waqt. Nafu li għaddejjin minn żminijiet li għaddejjin bħalissa ma naħsbux li Jexua qiegħed ħafna l-bot għalkemm Alla dejjem ngħid jiena mhux marbut bl-alloġġ jista' jkun għabe, jista' jkun 10 snin oħra, 20 sena oħra. Il-fattu li inti tista' tara għajnejk issa u tgħaddi għal ħajja l-oħra u l-importanti li tkun preparat ħabib tiegħi. Imma qed naraw din enfasi li l-Messija dalwaqt reġa' ġej u għalhekk huwa importanti li nifhmu dak li hemm miktub f'dan il-ktieb. Importanti. Għaliex għax il-Messija Jexua huwa fil-qrib biex jiġi. Huwa fl-interess tagħna li nkunu nafu x'qed jgħid f'dan il-ktieb biex inkunu preparati għal dak li ġej. Nerġa' ngħid ħanagħmel enfasi Ġwanni kien ludi u dak kollu kien jafu. U meta kien qed jikteb dal-ktieb kitbu b'dik il-mentalità. Meta rċieva l-viżjoni Ġwanni ikkompara ma' dak li jaf permezz ta' dak li qara fl-istudju tat-Testament l-Antik. Meta kien imur fis-sinagogi jistudja l-kelma tal-Alla. Ġwanni ma kienx Roman Kattoliku, Ġwanni ma kienx Evangeliku, ma kienx Pentekostali Karizmatiku, ma kienx xhieda ta' Ġeħova, Ġwanni kien ludi u l-perspettiva ta' dan il-ktieb tibqa' ludija anke illum. U ħafna jippruvaw jinterpretaw ir-revelazzjoni mill-perspettiva tal-Knisja Moderna. X'jiġri meta nagħmlu hekk?
joħolqu dottrina differenti. U dak li qed ngħixu llum, ħafna dottrini differenti ma xħerġin minn għallima differenti u nibdu naraw helikopters flok ġurati u microchips u vaċċina għastafx ma jivvintawx minn fuq il-pulpti, affarijiet li f'dan il-ktieb ma jeżistux. Ejja ħanaddu għal-vers 4, Rivelazzjoni 1 vers 4. Ġwanni li s-seba' knejjes li hemm fl-Asja. Grazzja lilkom u sliem minn għandak li hu u li kien u li għati li tiġi. U minnaħa tas-seba' spirti li qegħdin quddiem it-tron tiegħu u mingħand Jexua il-Messija, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Għaliex seba' knejjes? Illa li seba' fil-kelma talla huwa dejjem sinjal ta' qdusija. Mela fil-messaġġi li ħanisimgħu issa fi programmi oħra illi Alla qed jagħti daw is-seba' knejjes, daw huma l-gwida ta' kif il-Knisja llum għandha tkun sabiex tkun Knisja qaddisa. U Alla qed jgħidilhom issa ħanstudjawhom daw isma' toġbuni imma tkom di ħażina. Mela aħna rridu naraw dik il-ħażin irridu nneħħuh. Dak hu l-istudju ta' daw is-seba' knejjes, imma awwalek huma seba' għax seba' ifisser qdusija, seba' jfisser tjieba, righteousness. U għalhekk Alla qed jgħidilna dak il-ħażin li għandhom tal-ħwejjeġ tagħmluhx. Naraw ukoll li daw is-seba' knejjes kollha qegħdin fl-Asja Minuri. Fl-Asja Minuri jiġifieri f'parti ta' Turkija kienu dak iż-żmien, fil-fatt Ġwanni ma kienx il-bogħod ħafna minnhom iżiljat għalkemm kien fuq Patmos gżira li hija fuq naħa minnhom tat-Turkija. U dan hu l-iskop li Ġwanni kien eżiljat. Il għaliex l-Imperu dak iż-żmien, l-Imperu Ruman, ma rridx illi joħroġ il-messaġġ tal-Messija. U biex Ġwanni ma jwassalx dak il-messaġġ, raw kif għamlu u eżiljawh. Għaliex kienu qegħdin fl-Asja Minuri, għaliex dis-seba' knejjes ma kinux ġo Iżrael. Jekk l-Iżrael huwa l-poplu tagħna. U dana huwa signifikat interessanti, din hija xi ħaġa profetika. Seba' knejjes fl-Asja Minuri, ġifieri seba' knejjes li qegħdin fl-eżilju. Mhux qegħdin fl-art imweda. Mela, aħna illum qegħdin fl-eżilju. Anke forse ma tafux, aħna il-poplu talla, suppost il-poplu talla qed jammar fl-art imweda. Imma l-poplu talla meta ġie mwaqqat tempju ġie mferrex mad-dinja kollha, aħna riżultat ta' dak kollu qegħdin inferxin mad-dinja kollha. Aħna qegħdin ngħixu f'eżilju, mhux skjavitu għalkemm aħna skjavi, għaliex meta jkollna noqogħdu għal ċertu liġijiet illi għaddu il-gvernijiet li mhumiex ġejjin minn Alla, ma jfissirx li naċċettawhom mhux qed ngħid hekk. Imma il-puntu li aħna qed ngħixu mhux skjavitu imma fl-eżilju. Maħniex qed ngħixu fl-art imweda kif suppost. Mela bħalma dar ktieb kien għal dawk is-seba' knejjes li kienu qegħdin fl-eżilju, hekk ukoll jottalina llum li qegħdin għaddejjin minn da l-eżilju. Ejja ħa naraw x'kompli jgħid Ġwanni. Grazzja lilkom u sliem. Għaliex qed jgħid dan Ġwanni? Għaliex qed juża daw il-kliem grazzja lilkom u sliem. Sliem għaliex hija rrieda Alla. Dak li Alla irita lina ridna ngħixu fil-paċi. Imma Ġwanni permezz ta' din ir-revelazzjoni, permezz ta' dak li kien qed jaħseb għax din rċevija waqt li kien qed jaħseb fuq żmien partikolari se nitkellmu fuq, Ġwanni seta' jara l-Knisja għaddejja minn persekuzzjoni kbira. U għaldaqstant ma setax tgħix fi-sliem. U għalhekk qed jgħidilhom grazzja lilkom illa li huwa biss permezz tal-grazzja t'Alla il-Knisja tista' tgħaddi minn dan il-perjodu ta' persekuzzjoni li għadda u li ġej. Għax il-poplu tagħna mhux illum ta' se għaddem il-persekuzzjoni, poplu tagħna li għaddem il-persekuzzjoni minn meta nħoloq. U daħan nitkellmu fuq dan il-ktieb. Hemm ħafna rivelazzjonijiet, għandna ħafna studji, segwuna u isimgħuna ħbib tiegħi. Imma qed naraw permess li Ġwanni kien jaf x'inhu ġej fuq il-poplu tagħna, allura qed jgħidilhom isma' il-grazzja tagħna biex fuqhom ikun hemm misliem anke waqt li għaddejjin minn din il-persekuzzjoni. Naraw ukoll li Ġwanni qed jagħmel dikjarazzjoni
li Jexua kien għadu u għad jerġa' jiġi. Għaliex il-bżonn ta' dal-statement? Għaliex wara dan l-istudju rridu nifhmu li Alla huwa fuq kollox fuq kulħadd, xiġifieri. Nerġa' ngħid, dan it-tip ta' rivelazzjoni ser jitkellem ħafna fuq il-persekuzzjoni li l-Knisja tittaddi minnu. Imma l-messaġġ ta' dan il-ktieb huwa li Alla qiegħed hemm u li permezz tal-grazzja tiegħu nistgħu neqgħu għaddejjin. Alla mhux ħajabbandunana. Jexua kien għadu u għandu jerġa' jiġi, għandu jerġa' jiġi x'ġej jagħmel. Għandu jerġa' jiġi biex jirrenja bħala is-sultan fuq is-slatin, fuq il-prinċpijiet. Mela diġà nafu li l-ġej Jexua meta jerġa' jiġi se jerġa' jiġi bħala ir-rebbieħ. U jekk aħna ta' Jexua, jekk aħna qed nimxu warah, aħna rebbieħa miegħu u m'għandniex għalfejn nibżgħu mill-persekuzzjoni li ġejja fuq il-Knisja. Nafu li bil-grazzja t'Alla kapaċi ngħaddu minnha wkoll. Li qed nippruvaw ngħidu huwa li f'dana dak kollu li ħanistudjaw Alla qiegħed magħna u għandu il-kontroll ta' kollox. Ara ma naħsbux li Alla se jitlef il-kontroll meta jkun l-Antikristu jagħmel ħerba mill-Knisja. Ma jfissirx li Alla telef il-kontroll. Daw kollha ħanitkellmu fuqhom, ħabib tiegħi il-qudiem. Ġwanni naraw jagħmel referenza il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Mela hawnhekk qed naraw aktar inkoraġġament wara dak li ser naqraw illa li nafu li Jexua ser joħroġ rebbieħ. Ikompli Ġwanni dak li ħabna li ħallna minn nubitna bis-saħħa ta' demmu. U hawnhekk allura qed naraw dikjarazzjoni, proklamazzjoni ta' Ġwanni fejn qed jgħid isma' li Jexua tant ħabna illi ta' demmu għalina. U dan allura huwa il-punt għalfejn għandna nħarsu lejn Jexua issa mhux biss bħala il-ħabib tagħna, mhux biss bħala dak li jfejjaqna, mhux biss bħala dak li jtina, dak li għandna bżonn, imma irridu nħarsu lejh bħala is-sit, dak li wara jridu verament nimxu, lilu rridu nobdu biex inkunu nistgħu ngħaddu anke minn daw il-persekuzzjonijiet li ġejjin fuq il-Knisja. Vers 6, Rivelazzjoni kapitlu 1 vers 6. U li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mela qed jgħidilna Ġwanni li lilna Alla issa għamilna assisin. Ma jfissirx ħemsu l-kullar, ma jfissirx ħemsu xi suttana kollha bottuni minn fuq s'isfel. Imma aħna nafu li xogħol il-qassis fit-Testament l-Antik kien illi jservi lil Alla. U allura permezz illi Alla issa permezz ta' Jexua għamilna kollha qassisin, dak jfisser li issa aħna kollha rridu nservuh, li rridu nservu, u biex nservu l-Alla rridu nimxu wara l-kelma tiegħu, wara l-liġi tiegħu. Di qatt ma nista' nagħmel enfasi biżżejjed illa li hija xi ħaġa li l-Knisja tinjora, Knisja twarrab, il-Knisja tippritika kontra, imma dan u il-fatt tiegħi. Jekk aħna verament nemmnu li llum aħna assisin għal Alla l-missier, irridu nfaħruh, irridu nqimuh, mhux biss b'dak li ngħidu, mhux biss meta nkantaw, imma anke b'dak li nagħmlu. Jekk inżommux is-Sibt Qaddis, niċċelebrawx il-festi tiegħu, noqogħdu attenti x'niklu dak il-laħam li Alla għalilna mhux ikel ma niklux. Hemmhekk verament inkunu qed inservu lil Alla. Mhux għax nagħmlu teaching minn fuq pulptub daqshekk ma jfisser xejn. Kif qed tgħix. Hekk hux verament qed timxi wara l-kelma t'Alla. Vers 7. Arawh ġej fi sħab. U l-għajnejn kollha jarawh ukoll dawk li kienu nifduh. U r-razzezz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva, Amen. Interessanti hawnhekk dan il-vers qed jgħid arawh ġej fl-isħab. U il-kelma qed tgħid arawh ġej fl-isħab, imma ovvja Ġwanni kellu perspettiva ta' xi tfisser di kien jaf xi tfisser din il-frażi arawh ġej fl-isħab. L-ewwel qed nafu li Jexua rawh tiela fis-sema fl-isħab. Imma mhijiex biss dik l-interpretazzjoni li Ġwanni qed juża hawnhekk. Ġwanni ma ninsewx anke fil-ktib ta' Rivelazzjoni marbut ħafna mal-ktib ta' Daniel, dak li nsibu fil-ktib ta' Daniel, Ġwanni qed jirrepetih hawnhekk u qed jiftħu aktar għax Daniel kien marbut li jżommu sigriet, imma Ġwanni hawnhekk qed jiftaħulna.
U qed jirreferi ħafna għal ktib ta' Daniel meta naqraw dak li qed jgħid Ġwanni, imma ejja naraw Daniel kapitlu 7 vers ħanibdew minn vers 13 u 14. U billej der li qiegħed nara bħal ibn ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xeħ fil-omor u resquh qudiemu. U tawh ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u l-poplu u l-irsien. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma taddix u saltnatu ma tinqeriġ. X'qed jgħid Daniel hawnhekk? Daniel qed jgħid ara kien qed jara derlu bħal ibn il-bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer għand ix-xieħ il-omor. Ix-xieħ il-omor fil-kelma tal-Alla Ancient of Days huwa Alla il-Missier. Mela Daniel hawnhekk qed jgħid li ra l-liben tal-Alla ra lil Jexua fuq l-isħab imma mar għand Alla l-Missier. Mar għand Alla l-Missier għalfejn sabiex seta jiġi inkurunat re tar-rejiet u mbagħad seta jiġi hawnhekk biex jirrenja fuq din l-art. U dak li Ġwanni qed jgħid meta qed jgħid ara jiena rajtu ġej mill-isħab, raħ ġej bħala is-sit tas-sidien, raħ ġej bħala is-sultan tas-slatin. Il għaliex ġej minn għand Alla, għadu kif jinkurunah, għadu kif taħ l-awtorità biex jiġi f'din id-dinja u jieħu l-kontroll, jieħu over ta' dak kollu li qed jiġri. Anke din nsibu xi ħaġa relatata f'Iżajja, Iżajja 52 vers 8 fejn jgħid hekk ara. U għajt lil Żion, Żion huwa aħna l-poplu tal-Alla tajjeb, għajt lil Żion, Alla tiegħek is-Saltan. Isma' ħalajta, l-assisa tiegħek kollu leħinhom il-kol flimkien jgħidu bil-ferħ għaxraw bajnihom lil mulej reġa' lura f'Żajon. Mhux sempliċement għax raw ġej, biss mhux għax raw il-Jexua ġej, huwa tajjeb li qed naraw il-Jexua ġej, imma mhux biss qed naraw il-Jexua ġej bħala ir-re tar-rejiet u għalhekk nifirħu u għalhekk ngħidu bil-ferħ għax nafu li wara dak kollu li l-Knisja tittaddi minnu Jexua ser isalkan. Dan hu dak li qed jgħid Ġwanni f'dan il-vers. Vers 8. Jien huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-mulejn Alla. Li hu li kien u li għati li tiġi. Dak li jista' kollox. Interessanti qed nerġgħu naraw Ġwanni għamel referenza għal dak li kien li hu u li għati li tiġi. Meta xi ħaġa tiġi repetuta fil-kelma tal-Alla jfisser li Alla jekk qed jagħmel enfasi fuqha sinjal importanti u rridu nifhmu. U l-fatt li qed jgħid ser jerġa' jiġi nerġa' ngħid illa x'jaf li ser jerġa' jiġi bħala dak li hu rebbieħ. Imma anke hawnhekk Ġwanni kien qed jikkwota mit-tip ta' Iżajja, kapitlu 44 vers 6, fejn Iżajja jgħid hekk ara. Dan jgħid il-mulej, is-Sultan ta' Iżrael u l-feddej tiegħek, il-mulej tal-eżerċiti. Jien l-ewwel, jien l-aħħar u ħliefi m'hemmx Alla ieħor. Jiena l-Alfa, jiena l-Omega. Mela bħalma għattilkom diġà ħbib kull vers li kiteb Ġwanni f'dan il-ktieb huwa relatat ma' xi skrittura fit-Testament l-Antik. Jiena l-Alfa, jiena l-Omega. U hawnhekk qed narawha miktuba anke f'Iżajja. Mhijiex l-Alfa mhijiex l-Omega għax mhux bil-Grieg imma qed jgħid jiena l-bidu u jiena t-tmiem. Jiena l-ewwel u jiena l-aħħar. L-istess ħaġa. Ikompli l-vers 8 dak li jista' kollox, dak li jista' kollox fiex jiftakar Ġwanni meta qed jikteb dal-vers El Shaddai. U għaliex qed jirreferi għal Alla bħala El Shaddai, għaliex qed jirreferi għal Alla dak li jista' kollox. L-istess illa li minħabba li ħanaraw jiġri f'dan il-ktieb. Il-persekuzzjoni, dak kollu li ġej fuq il-Knisja tal-Alla. Ġwanni li twaslilna l-messaġġ li Alla huwa El Shaddai, dak li jista' kollox, fidejh irridu nħallu. Anki meta qed niġu persegwitati, arrestati mitfu għal-ħabs, maqtula, ftakru x'jgħid Jexua. Tgħodux tibżgħu minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem, ibżgħu minn dak li jista' joqtol ir-ruħ. Il-moment li inti jaslu biex joqtluk kifraħ għaliex għax taf li minn hawn ftit minuti oħra ser tkun ma' Alla l-missi li tant ħabbejt. Alla jista' kollox. Ngħaddu minn dak li ngħaddu ma rridux ninsew li Alla qatt ma jabbandonana. Vers 9, Rivelazzjoni 1 vers 9, jiena Ġwanni ħukom u sieħeb tagħkom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Jexua. Jien sibt ruħi fil-gżira jisimha Patmos minħabba il-kelma tal-Alla.
u x-xhieda ta' Jaxxua, x-xhieda ta' Ġesu. Interessanti dan il-vers, vers 9, aqrawh, orġu aqrawh, ħatifmu dak li ħanedilkom jien issa. Ġwanni hawnhekk huwa l-uniku apostlu li ma mitx martri, l-uniku apostlu li baqa' ħajju mit-mewta naturali, nistgħu ngħidu li forsi kien preferut, anke l-kelma tgħidilna li Ġwanni kien l-aktar li Jaxxua kien iħobb fil-fatt, imma f'dan il-vers Ġwanni mhux qed iħares lejh bħala xi ħaġa differenti minnha. Anzi, qed iħares lejh innifsu bħala xi ħadd minna, ħukom, bħalkom. Mhux qed iħares lejh bħala xi ħadd fuqna għax hu minnu. Le qed jgħid isma' jiena ħukom u sieħeb tagħkom. Sieħeb tagħna mhux biss sempliċi bħala ħabib, u qed jgħid sieħeb magħna, ġifieri ħaġa waħda magħna fit-taħbit, fil-persekuzzjoni. Qed jgħid nisma' l-Knisja ħadd tgħaddim il-persekuzzjoni. Jien naf xi ġifieri għax għaddejt minn dik il-persekuzzjoni. Nerġa' ngħid qiegħed eżiljat fuq Patmos meta qed jikteb dan il-ktieb. Allura Ġwanni jista' jifhem il-Knisja minn xi se tgħaddi. U għalhekk huwa ħabib tagħna fis-saltna u fis-sabar. Għaliex fis-sabar? Għax irridu s-sabar sakemm naslu biex ngħaddu għas-saltna talla minħabba l-dak li ġej fuq il-poplu talla. Minħabba il-persekuzzjoni l ġejja, irid ikollna s-sabar ħbib tiegħi. Ħafna se jgħidulna din nafuha fil-kelma, fejn hu Alla tagħkom? Di ħajduwilna ħafna meta ħanippruvaw nixbdu l-attenzjoni tad-dinja li d-dinja llum hija mudlama, mitlufa. Ma tax fejn nisejra, ma ninsawx li aħna ġejna mogħtija li nkunu dak id-dawl ta' din id-dinja. Ħanitkellmu fuq ukoll fit-tmiem ta' dan il-kapitlu dan. Aħna rridu nkunu d-dawl ta' din id-dinja, u meta ħanippruvaw nixelu dak id-dawl u nruħ lin-nies, ħajdulna ma fejn hu Alla tagħkom. U għalhekk iridu s-sabar, għalhekk il-Ġwanni kien jgħidulu fejn hu Alla tiegħek, ma ħansejkx minn Patmos lilek bis-sabar. Waqt il-persekuzzjoni, nafu li l-grazzja tal-Alla qiegħda hemm biex tqawwina u ħarna d-duq minnha. Dan hu dak li Ġwanni qed jgħid f'dawn il-frus. Jien sibt ruħi fil-gżira jisimha Patmos minħabba l-kelma tal-Alla u x-xhieda ta' Jaxxua. Minħabba x-xhieda. U dan hu dak li ġej ħbib tiegħi. Li ngħidu aħna Kristjani ma jfisser xejn. Ejja ħanuru li aħna Kristjani, verament ħankunu xut. Ejja verament ħalli nuru lid-dinja li aħna qed nimxu wara Alla. U mhux noqogħdu nikbu għax ma nistax nagħmlu issa jien naf ma nistgħux niċċelebraw il-festi. X'għandu x'jaqsam da? Ejja ħankunu xhieda tal-Alla, ejja ħalli meta verament qed niġu persegwitati xorta nżommu il-festi tal-mulej. Tal-mulej. U iva minħabba dan niġu persegwitati aktar. U minħabba dal-affarijiet il-Knisja ħafna se jiġu maqtula. Imma dan dak huwa li qed jgħid Ġwanni, is-sabar fit-taħbit. Nafu li bil-grazzja tal-Alla ngħaddu minnu. Vers 10. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u minn warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba. Mela, darba f'jum il-mulej. U daw jum il-mulej hawnhekk għandu żewġ interpretazzjonijiet differenti. Jum il-mulej, ma ninsawx li jum il-mulej huwa il-jum qaddis tas-sibt. Dak huwa jum il-mulej. Naf li bħalissa forsi ħafna qed jisimgħuni u qed jiddieħu u jargumentaw, imma dan huwa dak li tgħid il-kelma tal-Alla. Alla jgħid li qaddes is-seba' jum, is-seba' jum huwa tiegħu. Fis-sitt ijiem l-oħra għamel li trid. Imma dakinhar ejja qattaw mal-mulej, jum qaddis għal-mulej. Mela, meta Ġwanni qed jgħidilna darba f'jum il-mulej, qed jgħidilna li kien fil-jum qaddis tas-sibt. U kien merfuħ fl-ispirtu. U merfuħ fl-ispirtu ġifieri biex seta jifhem dak li Alla qed jagħtik dik il-viżjoni li Alla qed jagħtik seta jsejfimha bordni. Mhux bħalma jsir illum fil-knejjes wieħed għandu interpretazzjoni mod, l-oħor għandu interpretazzjoni ieħor, wieħed jipritka li jaqbel lilu, l-oħor jipritka li jrid le.
Merfuħ fl-ispirtu. Il-kelma talla tgħidilna anke Jaxwa stess qalilna jkun aħjar jekk jiena nitlaq għax meta jiġiju l-Ispirtu Santu imexxikom fil-verità. U dan li kien qed jiġri hawnhekk fuq Patmos minn Ġwanni. Ġwanni kien merfuħ fl-ispirtu u Alla qed jirrelevalu il-verità. Fuq kien qed jaħseb Ġwanni f'dan għal-jum, it-tieni verżjoni waħda minnhom hija li seta' kien jum is-Sibt. Kien qed jaħseb f'jum il-mulej, il-jum il-mulej nafu wkoll li jista' jkun l-aħħar jum, il-jum tal-ġudizzju. Mela hawnhekk qed naraw li fil-jum qaddiż Ġwanni, għaliex Ġwanni għalkemm kien eżiljat fuq Patmos ma jfissirx li kien qed iħares, kien hemm ukoll xogħol li Ġwanni kien imqabbad jagħmel mill-Imperu Ruman waqt li kien eżiljat. Imma fil-jum qaddiż tas-Sibt, Ġwanni kien qed jimmedita fuq il-kelma talla, kien qed iqatta' l-ħin mal-mulej. Huwa f'dan il-jum li kien qed jaħseb fil-ġudizzju, x'ser jiġri fl-aħħar. U Alla qallu ejja ħanurik. Ejja ħanejdlek issa d-dinja minn xiex titgħaddi, sakemm naslu għall-ġudizzju. Dan hu tip ta' revelazzjoni minn xiex iridu ngħaddu sakemm jasal jum il-ġudizzju. U hawnhekk fl-ispirtu naraw illa Alla jagħti interpretazzjoni lil Ġwanni bl-ordni. Semaħos bħal tromba. Tromba nafu li meta tismaħos ta' tromba fil-Bibja jfisser illi qed niġu avżati. Jew qed niġu avżati biex misejħunna t-talb, jew għax ġej ir-re, jew għax ġej l-għadu. Il-ħoss ta' tromba fil-Bibja dejjem jintuża sabiex javżana li ġej xi ħadd. U hawnhekk allura qed jgħid in-nisma' dik li ħanurik, din it-twissija li ħanurik illum hija warning u qed attent ismagħha, ifhimha, iktibha għaddija lill-bniedem bħala twissija. Dan il-ktib huwa warning għalina, twissija. Ħankomplu, vers 11. Sema ħoss ta' tromba u dan il-ħoss ta' tromba jgħidlu kull ma tara niżlu fil-ktib u jibgħatu lis-7 knejjes lil dik ta' Efesu, ta' Żmirna, ta' Pergamu, ta' Tjatira, ta' Sardi, ta' Filadelfja u ta' Loċedija. Nerġa' ngħid il għaliex 7? Is-7 ifisser d-dosija. U permezz tat-tajjeb ta' daw il-7 knejjes, aħna rridu nimxu fuq it-tajjeb ta' daw is-7 knejjes biex inkunu qed nimxu fil-qdusija u rridu noqogħdu attenti Alla x'se jgħidilhom il-dal-knejjes li għandhom ħażin biex aħna dak ma nagħmluhx. Nista' ngħidilkom li l-istudji li ġejjin fuq daw is-7 knejjes ħanidħlu wkoll anke fil-history, fl-istorja u huma interessantissimi titilfuhomx. Vers 12 qed nipprova nħaffef ħalli ma ntawlux ħafna imma nippruvaw noħorġu kapitlu kull programm. Vers 12, jiena dort biex nara min kien qed ikellimni u kif dort rajt 7 kandelabri tad-deb. Vers interessanti ħafna illi forsi ma naħsbux fuqhom meta naqrawhom imma t-tifsira tagħhom dan il-vers huwa verament sabiħ. Fil-fatt huwa vers li qed jgħid ħafna. Jiena dort biex nara min qiegħed ikellimni. U meta qed ngħidu hekk allura issa qed naraw intimità bejn Jaxwa u Ġwanni. Dak li jfisser dan il-vers, intimità. Jaxwa qed ikellem il-Ġwanni. Jekk inti trid tisma' li Jaxwa jkellmek, trid tqatta' ħin ta' intimità miegħu. Alla ma jistax ikellmek jekk inti m'intix tieqaf biex tisimgħu. U għalhekk tagħna l-jum qaddis tas-Sibt biex nifqu nisimgħuh u naraw x'għandu x'jgħidilna. U dan hu li dal-vers qed jgħid fil-fatt tara isimgħu għali. Fil-ktib tan-Numri kapitlu 7 l-aħħar vers 89 jgħid hekk ara. Meta Mosè kien jidħol fit-tinda tal-laqgħa biex jitkellem mal-mulej kien jisma' l-leħen jitkellem minn fuq lagħtu tal-arka tax-xhieda miktuba. Minn bejn il-kerubini u hekk kien ikellmu. Jiġifieri il-kelma hawnhekk hija kapport li minna aħna neħdu l-kelma kapparra dak li Kristu għamel għalina huwa ħlas, huwa kapparra. U minn hemmhekk Mosè kien jisma' Alla jkellmu minn fuq il-kapport. Huwa permezz ta' dak li Jaxwa għamel għalina illi aħna nistgħu nisimgħu illa Alla jkellimna, imma biex nisimgħu li Alla jkellimna rridu nkunu intimi bħalma Ġwanni kien intimu mal-mulej. U dak li tfisser intimità. Ikompli l-vers, u kif dort rajt 7 kandelabri tad-deb. Issa, aħna nafu li fil-post l-aktar qaddis fit-tempju kien hemm dik li tissejjaħ
il-kandelabri jew inkella bil-ludi il-menora, iktar nafuha bħala il-menora milli l-kandelabra anke hawnhekk il-Maltin. Xi ħaġa li ma kienx twila ħafna, kbira ħafna, bej wieħed u ieħor qisu xi 6 piedi, ftit aktar mit-tul tiegħi. Bej wieħed u ieħor xi 6 piedi, imma l-istudjużi tal-kelma tAlla jgħidulna illi id-dawl tagħha se kont tkun fejn kont tkun ġewwa Ġerusalemm stajt tara id-dawl tal-menora minn barra. U dan jfisser li il-preżenza tAlla dejjem qiegħda hemm mal-poplu tiegħu. Tkun fejn tkun. Inferrex fid-dinja Alla qiegħed miegħek u dak li kienet tfisser il-menora, imma hawnhekk m'aħniex qed nitkellmu fuq il-menora, jekk intom toqgħodu attenti, hawnhekk qed nitkellmu fuq 7, nerġgħu 7 kandelabri, 7 menora żgħar. Għaliex għax il-messaġġ is-7 knejjes li jirrappreżenta lilna. Issa aħna parti minn dak is-7 knejjes, imma il-messaġġ għal dawk is-7 knejjes huwa li għandhom jimxu u jaġixxu b'mod li bih ikunu id-dawl tAlla. Dik li aħna nsejħula xikan Ħaxem. Id-dawl ta' Alla fuq din l-art. Xikan Ħaxem illi suppost għandha toħroġ minn ġofina, n-nies jaraw ħirġa minn ġofina. Meta jaraw lilna n-nies kif naġixxu, kif nitkellmu, kif naħsbu, jaraw id-dawl ta' Alla. U għalhekk 7 menori żgħar għaliex għax illum aħna ingħatalna li nkunu id-dawl għal din id-dinja. Imma biex inkunu d-dawl għal din id-dinja rridu nimxu wara Jaxxua. Irridu jkollna intimità ma' Jaxxua bħal Ġwanni. Vers 13. U f'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem li bes libsa twila sa wiċċ saqajh b'sidru mħażżem bisħin tad-deb. Mela hawnhekk qed jgħidilna diġà il-kandelabri jekk qed ngħidu dawk il-kandelabri żgħar huma aħna u f'nofshom kien hemm wieħed illi kien jiġbaħ il-Jaxxua, kien jiġbaħ il-Ġesu. U x'qed jgħidilna allura dal-vers? Qed jgħidilna nisma' li Jaxxua qiegħed magħna, qiegħed f'nofsna. Qiegħed hawn anke jekk m'aħniex narawh. Aħna bil-fidi nemmnu li qiegħed magħna Jaxxua. U dan hu li dak il-vers qed jgħidilna. Illi Jaxxua qiegħed mal-kongregazzjonijiet tiegħu, qiegħed mal-poplu tiegħu. Imma mhux biss, il-qudiem se naraw ukoll li mhux biss qiegħed hawn imma jimxi fostna, jimxi madwarna, jimxi magħna. Dak ħa naraw kollu studju il-qudiem. Kieku ma jkunx hekk, kieku m'aħniex kapaċi nagħmlu xejn fejn tidħol ir-rida tAlla. Għall-ħares ma kienx Jaxxua magħna, għall-ħares. Għax kieku m'għandniex l-Ispirtu tAlla magħna, kieku m'aħna kapaċi nagħmlu xejn biex noġbu l-Alla. Għaliex dan il-ġisem huwa l-ġisem li hu. Huwa biss permezz tal-Ispirtu Qaddis tAlla li nistgħu nifhmu Alla xi jrid u nimxu ma' dak li Alla jrid biex noġbuh. Jgħidilna l-vers ukoll li bes libsa twila sa wiċċ saqajh b'sidru mħażżem bessin tad-deb. U qed naraw hawnhekk li Jaxxua qiegħed jiret dak kollu li huwa Alla l-Missier. Aħna nafu li Jaxxua u Alla huma indaqs fl-awtorità. U hawnhekk dak li qed jgħidilna bil-biss li qed Ġwanni qed jara l-Jaxxua li jibes qed jara l-awtorità ta' Alla. Għaliex għax kif qed ngħidu Jaxxua il-fatt li ġej fuq l-isħab ġej mingħand Alla b'dik l-awtorità li Alla stess tah. Ejja ħankomplu versi 14 u 15. Rasu u xtutu bajda bħassuf. Il-leqqu daqs is-silġ u għajnejh kienu ġamra nar. Kellu saqajh donnhom tal-metall il-leq imsoffi ġo forġa u leħnu bħal ħoss ta' ħafna il-mijiet. Anke hawnhekk qed naraw li Jaxxua il-Messija f'tixbieħa ma' Alla il-Missier. Jiġifieri ser jiret. Dak kollu li huwa ta' Alla intom taqraw din id-diskrizzjoni, taraw li din id-diskrizzjoni hija l-istess diskrizzjoni li l-profeti jirraw meta raw il-Alla u issa qed naraw il-Jaxxua huwa dak kollu. Mela qed naraw issa l-awtorità li hija Alla issa ġejja fuq din id-dinja. Ġejja fuq din id-dinja mhux għal xejn imma ġejja biex tieħu il-kontroll
tas-sitwazzjoni, ġejja biex tieħu kollox minn taħtit l-Antikrist u nerġgħu mbagħad meta ngħaddu l-ħeta dejjem taħt sema ġdida fuqha ġdida u nibdew ngħixu ma' Alla il-Missier. Ma dan ukoll narawh spjegat meta qed naraw li Jexua libes hemm dak tip ta' ħwejjeġ li jirrappreżentaw Alla dik hija t-tifsira, dan huwa dak li Pawlu stess jispjega fl-ittra lill-Efesin jekk Mister Żball kapitlu 2 fejn jgħid li Jexua ser jingħata l-isem fuq kull isem li kull irkoppa titmil, kull irkoppa tittisqar li Jexua huwa il-mulej. U huwa meta ser jiġi u narawh li besek, illi d-dinja kollha ser tisqar li hu Jexua li hu s-sit tas-sidien. Naraw id-dinja kollha għall-kub tiegħu qudiemu imma għal ħafna ser ikun tard wisq. Jekk għandek tara fil-Jexua bħala sidek, dak li konna qed ngħidu fil-bidu tal-istudju, jekk tittara fil-Jexua huwa sidek, huwa issa iż-żmien li tittarfu biex ikun sidek. Vers 16. Fidu l-lemonija kellu 7 kwiekeb u minn fommu kienet ħirġa xabla misnuna miż-żewġ naħat. Wiċċu kien jiddi bħal xemx fl-eqqel tagħha. Is-7 kwiekeb u 7 menora niġi għalihom aktar il-qudiem. Imma wkoll ser naraw aktar il-qudiem ix-xabla taqta' miż-żewġ naħat illi hija arma. Imma bħala arma tista' wkoll tintuża x-xabla hija arma imma tintuża wkoll sabiex tissepara. Meta taqta' qiegħda tissepara. U nafu li meta Jexua ġej ser jifred in-naċ minn malmos u naraw li xi ħaġa pereżempju li kif diġà għedna li Alla jarrafna tmiem mill-bidu jekk aħna naqraw l-istorja tal-kreazzjoni naraw kif Alla ħalaq id-dawl u id-dawl iddistingwixxa ruħu fuq id-dlam. U issa għandna separazzjoni, għandna ħin ta' dawl u ħin ta' dlam, mhux dejjem ħin ta' dlam. U dan huwa xogħol dik ix-xabla illi ħadd issepara it-tajjeb minn mal-ħażin, in-naġ minn mal-mos. Il-dawk li jimxu mal-liġi talla, mal-kelma talla, mal-kmandamenti talla, ħadd ifridhom minn dawk li jgħidu isma' aħna ma rridux nafu balla jew kellha aħna ma rridux noqogħdu għal-liġi talla, il-liġi talla mhux għalina llum, aħna m'għandniex taħt il-liġi u daw Alla ser jisseparahom. Aħna wkoll imsejħa kif għedtilkom diġà ulied id-dawl. Imsejħa biex inkunu differenti mid-dlam. Għalhekk aħna ulied id-dawl. Aħna separati mid-dinja, id-dinja mudlama, mitlufa, llum id-dinja qasta fejn sejra, il-ħniżrijiet li qed naraw isiru, il-żiżijiet, il-ħmieġ tal-liġijiet li l-gvernijiet qed jgħaddu biex joffendu l-Alla u joħduha kontra Alla. Aħna m'aħniex parti minnu dak. Aħna ulied id-dawl, mhux ulied id-dlam. Vers 17. Rivelazzjoni 1, vers 17. Jien kif rajt u għajt qisni mejjed f'riġleħ iżduresa idu l-leminija fuqi u qalli tibżax jien u l-ewwel u l-aħħar. Diġà rajna xi ġifieri jiena l-ewwel u l-aħħar jiena l-alfa u l-omega again bħalma anke il-profeta Iżajja il-bidu u t-tmiem imma interessanti hawnhekk naraw li Ġwanni waqa' bħal mejjed fil-preżenza ta' Alla. Imbezza fil-preżenza ta' Alla. U hekk għandna nkunu aħna. Huwa tajjeb tagħna għaliex hemm bżonn li ikonna l-biża' ta' Alla. Għaliex qed ngħidu dan, għax ħafna jaħsbu li meta jiġi Jexua il-kemm ħankantaw, kemm ħankantawlu tifħir, kemm ħanxejru palm, il-kemm ħaniġri biex immunnanqu. Jekk inti waħed minn dawk li taħseb hekk, m'għandekx idea ta' min hu Jexua s-sit tiegħek. Meta tara li Jexua s-sit tiegħek bil-biża' titwerwer u tinżel marad bħal mejjed. Dak li qed jgħid Ġwanni hawn. U hekk irridu noqogħdu attenti anke fil-knejjes tagħna kif infaħru l-mulej. Kif nersqu biex infaħru l-mulej. Veru aħna ngħidu l-mulej jaċċettak kif inti, imma l-mulej mbagħad iridek illi tinbidel, ma tistax teqpa' kif kont. Għandu jkollna l-biża' tal-Alla fuqna ħbib tiegħi u
l-istess dan il-vers nerġa' ngħid qed jurina l-intimità li kien hemm bejn Jexua u Ġwanni. Intimità li aħna wkoll jista' jkollna ma' Alla għax permezz tad-demm tiegħu u stess waqqa dak il-ħajt li kien hemm jifridna u għaldaqstant bħal Ġwanni aħna jista' jkollna dik l-intimità, m'għandniex skużi. Il għaliex il-Knisja m'għandix dik l-intimità li għandu Ġwanni ma' Alla? Ovvja għaliex il-Knisja temmen differenti minn dak li kien jemmen Ġwanni, minn dak li kien jgħallem Ġwanni. U allura qatt ma nistgħu naslu f'dak il-punt li jkollna din l-intimità. Imma ma jfissirx li ma jistax ikollna jekk aħna nażlu li verament nimxu bil-fidi ma' Alla il-Missien. Revelazzjoni 1 vers 18 wasalna fl-aħħar ftit, jiena il-ħaj, jiena kont mejjed u wara jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infietaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Mela, żewġ affarijiet li qed naraw dan il-vers, dikjarazzjoni illi Jexua għam il-mewt. Issa ma ninsewx, Ġwanni kien esperjenzati. Ġifri, Ġwanni ma kellux għalfejn jgħidu li għam il-mewt, Ġwanni kien jaf li għam il-mewt, imma l-Ġwanni għallu biex jikteb dak kollu kien qed jingħad u qed jiktibha għalina biex aħna li ma rajniex li Jexua jqum il-mewt. Imma bil-fejdi nemnu illi rebaħ, illi reġa' qam il-mewt. Imma il-vers ma jaqafx hemm, ma qamx mill-mewt għal xejn. Qed jgħidlu li u għandu fidejh jinsabu l-infietaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Interessanti djal minn qegħdin l-infietaħ il-muftiħ għand minn qiegħed, imma ħan komplu. Mela x'qed jgħidilna hawnhekk f'dan il-vers? Qed jgħidilna li permezz tiegħu ta' Jexua se niġu ġudikati. Importanti li nsaqsu fuq ix se niġu ġudikati. Illa li x'naraw il-qoddim li l-arka tal-Pat bil-kmandamenti Alla l-10 huma għada hemm qudiem it-tron Alla u fuq dawk ħan niġu ġudikati fuq l-10 li huma ħbieb. Ejja ħankomplu, imma qed naraw li permezz ta' Jexua qed jgħidilna permezz ta' dal-vers li huwa dak li se jiġġudikana. Se jiftaħ il-bibien tal-mewt, jiġifieri kulħadd se jerġa' jqum mill-mewt għal darba, u mbagħad niġu ġudikati. U Jexua issa għandu l-muftieħ jekk inti tmutx għal dejjem jew tgħaddix għal ħajja eterna. Għalhekk għandu dak il-miftieħ. U qed jgħidilna illi se jiftaħ il-bibien tal-mewt u li permezz tiegħu il-ħżiena se jintefgħu fl-ixmara tan-nar, imma bil-maqlub permezz tiegħu il-kredenz se jgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Għalhekk qed ngħidilkom Ġwanni kien qed jimmedita fuq l-aħħar jum fuq il-ġudizzju. L-aħħar żewġ tiflus, versi 19 u 20, ikteb kull ma tara kemm il-ħwejjeġ li hawn issa u kemm dawk li ser jiġru l-qudiem. Interessanti, illa li dak li kien qed jiġri dak iż-żmien kien ser jiġri l-qudiem ukoll. Illa li x-xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx dak li kien jerġa' kien hekk jgħidilna l-awtorità ekklesjastiċi. Dwar il-misteru moħbi fis-seba' kwiekeb li rajt li fidi l-leminija u fis-seba' kandelabri tad-deheb, kun naf li s-seba' kwiekeb huma s-seba' anġli tal-knejjes u s-seba' kandelabri huma s-seba' knejjes. Mela x'qed narawha? Qed naraw li il-Knisja magħmula mit-tajjeb ta' daw is-seba' knejjes għandhom anġlu. U fuq l-anġla ħan nitkellmu xi darba nagħmlu studju interessanti li rridu nwaqqgħu din l-idea li l-anġli huma bil-ġwienaħ fuq xi sħaba bil-warrani mikxuf li qogħdu jdoqqu l-arpa. Il-kelma anġlu ma tfissirx hekk, il-kelma anġlu hija messaġġier, dik hija l-kelma propja. Meta aħna bla naqraw l-iskrittura bl-Ebrajk il-kelma meleħ ma hijiex anġlu, hija messaġġier. Angelos bil-Grik ma jfissirx xi ħadd bil-ġwienaħ. Angelo bil-Grik tfisser l-istess bħalma tfisser meleħ messaġġier ta' Alla. Mela qed naraw li l-knejjes għandhom il-messaġġiera tagħhom. Illi suppost qed iwaslulhom il-messaġġ ta' Alla x'inhu, il-Vanġelu. U l-kandelabri huma s-seba' knejjes. Is-seba' knejjes illi suppost issa daw għandhom ikunu id-dawl ta' din id-dinja. Għaliex huma d-dawl ta' din id-dinja għax permezz ta' daw il-messaġġiera tal-Alla qegħdin jirċevu il-Vanġelu. U għawak tistaqsi, il-Knisja fejn tattendi inti
qed tgħallmek il-Vanġelu għax jekk. Le, mhix qed tgħallmek il-messaġġ li dal-anġlu tal-Alla qed jipprova jwassallek ħabib. U għalhekk huwa tajjeb li nagħmlu l-istudji tagħna. Allum ħanifqu li ħanaraw jiġri fil-kapitli li ġejjin huwa kif Alla qed jgħaddi messaġġi lis-seba' knejjes sabiex jaqsmu bejniethom dak li hu tajjeb u jkunu jistgħu jneħħu minn nofshom dak li huwa ħażin. Sabiex ikunu jistgħu jkunu dan id-dawl, sabiex ikunu jistgħu jirrappreżentaw din ix-xikajna xem, din il-preżenza ta' Alla. Sabiex it-testimonjanza tagħhom tkun testimonjanza għad-dinja. Għaliex id-dinja tit-testimonjanza għaliex il-ġudizzju ġej. U jekk ġie l-ġudizzju importanti li jkollna din it-testimonjanza qabel jasal dan il-ġudizzju. Għaliex wara ħajkun tard wisq. Huwa issa iż-żmien li rridu nersqu lejn Alla l-Missier, huwa issa iż-żmien li niddikjaraw li Jaxxua huwa s-Sid tagħna. U jekk inti dan għadek ma miltux, jiena nistiednek anki tingħaqad magħna jekk trid fuq Zoom għall-istudji tagħna biex tkompli anki tifhem dak li aħna nagħmlu u tkun iktar tista' tersaq lejn Alla l-Missier u tifhem Alla x'qed jgħid permezz ta' dan il-tip ta' rivelazzjoni qabel illum ċad-ġudizzju. Jiena ma baqa' li xejn x'ngħidilkom ħlief titilfux il-programm li ġejjin fuq din is-sensiela x'huma importanti huma interessanti sakemm narakom fil-programm li jmiss fisem sħabi kollha ta' Malta Messjanika insellmilkom u bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.